L-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali tan-Naxxar iffirmaw ftehim ta' devoluzzjoni għall-uffiċini amministrattivi tal-istess kunsill li issa se jgħaddu formalment fideh. Din il-binja minbarra li tospita l-amministrazzjoni tal-Kunsill isservi wkoll bħala ċentru ċiviku fil-qalb tan-Naxxar minn fejn jiġu provduti wkoll is-servizzi ta' Berġa tas-Saħħa, l-Uffiċċju Postali, l-Asta tal-Pulizija u l-Uffiċċju tad-Dipartiment Soċjali. Il-binja fiha wkoll sala li tintuża bħala ċentru ta' matul il-jum għall-anzjani u għal diversi attivitajiet mill-għaqdiet fil-lokalità. Is-Sindku N. Merjem Muscat Fenekadami spjegat kemm importanti li din il-binja ġiet fidejn il-Kunsill biex tkun tista' titgawda aħjar mill-komunità naxxarija. Din hija binja fejn tintuża l-komunità u għalhekk importanti ġiġi fidejna ħalli aħna nkomplu nieħdu ħsiebna kif qed nieħdu ħsieb binjiet oħra bħal mitħna il-mitna tal-Aqba li ġiet fidejna ħalli tintuża l-komunità l-esibizzjonijiet għall-kultura u hawnhekk tkun id-dar tan-naxxarin kollha tal-komunità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Ellison Zara Faċivelli saħqet kif dan il-ftehim se jbenefika lill-Kunsill Lokali. Dan il-ftehim bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali tan-Naxxar se jkun ifisser li l-Kunsill Lokali tan-Naxxar issa se jkollu aktar fondi fil-but tiegħu sabiex joħloq aktar inizjattivi u proġetti favur ir-residenti u l-lokalità tiegħu. Il-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali, Stefan Zrinzot Soppardi, sostna li l-Kunsill Lokali tan-Naxxar se jkun qed jibbenefika wkoll minn skema ġdida ta' capping fuq il-kirja annwali tal-art. Il-Kunsill Lokali tan-Naxxar jibbenefika wkoll mill-capping scheme li għadha kif tħabbret min-naħa tal-Awtorità tal-Artijiet li permezz tagħha ir-rata li titħallas tkun sa massimu ta' 500 euro. Id-devoluzzjoni tal-binja tal-Kunsill Lokali issa finalizzata u bekk il-Kunsill Lokali jista' jgħid li fl-aħħar għandu fideh b'mod komplet il-binja tal-Kunsill Lokali.